F'artiklu pubblikat fil-Gazzetti tal-Ħadd kemm bil-Malti u kif ukoll bl-Ingliż, il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca batet messaġġ ċar kontra min jinqeda bl-għodot ta' komunikazzjoni moderni fosthom il-midja soċjali biex jipprova jkisser ħajjet in-nies. Fissret il-midja soċjali bħala mezz li saħħaħ id-dritt fundamentali tal-libertà tal-espressjoni tal-bniedem, però rimarkat kif hemm min jabbuża. Jekk ma narfux kif nikkomunikaw u ma nkunux etiċi u dinjitużi u rispettużi fil-mod ta' kif nikkomunikaw, nistgħu nkunu qegħdin nweġġgħu ħafna nies. Il-President innotat kif b'dan l-aġir individwi jiċċaħdu minn drittijiet fundamentali tagħhom bħal dritt tal-privatezza u dritt tal-familja. Aċċennat kif fiċ-ċentru ta' dan kollu hemm it-tfal. Aħna llum għandna sitwazzjoni fejn tfal u żgħażagħ jitkellmu miegħi u jgħiduli ċarru tont kemm huma imtaqla b'cyberbullying. U dan huwa bullying fil-verità. Fid-dawn ta' dan kollu, l-President appellat lil partiti politiċi biex ma jipproteġux la b'mod dirett u lanqas indirett lil min qed jabbuża mill-midja soċjali. Appellat ukoll biex il-pubbliku ġenerali ma jaqax fin-nassa li jirrepeti dak li jisma' għaliex anki b'dan il-mod il-ħsara issir. L-appell tiegħi lill-Maltin u l-Awċin ukoll imur biex nagħtu eżempju, l-aħjar eżempju possibbli lit-tfal tagħna x'm'għandniex inħallu dan it-tip ta' legat ikraħ lit-tfal tagħna. Jiena konvinta li l-Maltin u l-Awċin aħna lkoll inħobbu tfal u allura nixtiequlhom l-aħjar.